jasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Li żaqqu kulħadd iħobba u li kellu huwa parti essenzjali mir-rutina tagħna ta' kuljum. Kemm jekk nieklu qisna għasafar, kemm jekk b'mod moderat, kif ukoll jekk nesaġeraw ftit iżejjed. Għal-bosta li kelli servi ta' skop fil-ħajja u mhux l-ewwel darba li kliemna jaqa' fuq x'sajjarna jew x'sensajru, jew x'kilna tajjeb fir-restorant li nkunu żorna. Iż-żewġ kelmiet li għandna likom illum imissu mat-tema tal-ikel. Fl-ewwel parti tal-programm se nibdew b'George Farrugia li se jkellimna fuq il-pari imbulmat u imburġat, waqt li fit-tieni parti tal-programm Mark Vella se jkellimna fuq il-kelma trejjaq. Il-kliem imbulmat u imburġat li fakruni spiss fi żjarat tas-sibt f'nofsinhar f'ħin l-ikel, meta kont immur għand nanti biex inżura u biex nimla l-ħawsla. Dejjem kienet iżżoq lili u lil kuġini bl-ikel bnin li taf tagħmel, iżda ma kienx jonqos li l-platt ikun mimli sa xfar u konna noħorġu minn għandha mimlijin sew. Meta nitkellmu, spiss nesprimu ruħna billi nagħmlu analoġiji b'espressjonijiet marbutin mal-ikel. Għal xi ħadd li jimla l-platt b'mod esaġerat, jew f'xi bufe iġib aktar platti milli jmissu, tisma' lil min jgħid li għandu għajnejh ikbar minn zaqqu. Bl-istess mod, għal min ifawwar il-platt tiegħu sa fuq, b'esaġerazzjoni ġieli ngħidu li jkun ġab mejda ikel fuq il-platt tiegħu. Min hu wikkiel ma jafx jistenna u kif jara l-ikel ikun irid jiekol minnu bla dewmien ngħidu li tkun waqgħetlu zaqqu. Lil min taraħ jibla jew jiekol affarijiet li jħaxnu, b'ironija tisma' lil min jgħid li jkun għaddej fuq ħassa. Espressjoni ħelwa oħra marbuta mal-eċċess tal-ikel hija l-ikel ħareġ minn widnejh. Kif tistgħu tobsru, din tingħad meta jiġi perjodu ngħidu aħna fi żmien il-miliet li fih tibda tiekol ħafna aktar mis-soltu. Tlaqna bl-ewwel rokna tagħna. Ħa nisimgħu aktar tarif dwar il-kelmiet imbulmat u imburġat. Tajjeb, dawn iż-żewġ kelmiet imbulmat u imburġat huma simili, però mhumiex l-istess, u min jitfixkilhom ma' xulxin. Nibdew bl-ewwel waħda imbulmat. Min fejn ġejja l-kelma imbulmat? Hawnhekk għandna nuqqas ta' bil fost l-istudjużi. Pereżempju, jekk tfittixa fid-dizzjonarju ta' Kulina, jgħidlek li l-oriġini tal-kelma hija inċerta, iżda possibilment ġejja mill-verb imborma li ġejja mill-kelma borma, ġifir mimli daqs borma. Skontu, u fil-fema tiegħu fil-fatt min jgħid minflok imbulmat min jgħid imburmat minn borma. Imma fil-verità il-borma tista' ma tkunx dejjem mimlija kollha. Saracino Onklot imbagħad fil-miklem jgħid li ġejja mill-isqalli imbulimari. Jiena fittixta fit-trajna, fil-dizzjonarju ta' trajna tal-isqalli ma sibtix, il-verb ma sibtux imbulimari, però jista' jkun li Saracino Onklot ġaba minn xi sors ieħor, minn xi dizzjonarju ieħor tal-isqalli. Hemm ukoll imbagħad min jgħid li imbulmat ġejja mill-istess zokk tal-kelma bulimja li ġejja mill-Grieg li tfisser ġuħ kbir. Jiġifieri qegħdin naraw l-etimoloġija tal-kelma imbulmat mhuwiex ċar u m'hemmx qbil unanimu dwaru. Issa xi tfisser imbulmat? Imbulmat hija dik is-sensazzjoni meta tħossok skomdu, meta tkun kilt ħafna, xi ikla kbira. Kif ngħidu bil-Malti tkun tħanżirt, tkun kilt aktar milli tiflaħ, tajjeb, u tikkoppa l-istonku. Bħal meta tgħid l-aġin imbulmani, tajjeb. U maħabba din it-tifsira li tkun mimli aktar milli tiflaħ, ma' żmien nistgħu ngħidu din il-kelma wesset it-tifsira tagħha. U bit tintuża f'kuntesti oħrajn bħal meta xi ħadd jew xi ħaġa tkun mimlija aktar milli tiflaħ. Bħal pereżempju xi ħadd li ngħidulu imbulmat bin-nervi. Ġifieri qgħod attent tkellmux dakinhar warrablu għax mimlit ilja nervi. Jew inkella bħal meta ngħidu għandu ħalqu imbulmat biċċa ħobs, jiġifieri kważi bil-kemm toqgħod fħalqu din, tajjeb. Hawn min iħallat il-kelma imbullat jew imbullat minflok imbulmat. Imma din il-kelma imbullat għandha tifsira differenti. Imbullat jew imbullat ġejja minnhom bolla, tajjeb, imbolla li tfisser tittimbra ittra. Ġifieri dik m'għandix taqsam. Imbagħad hemm inħallat ukoll imbulmat ma' imburġat. Forsi minħabba li t-tnejn b'xi mod ifissru li tkun mimli ħafna, imma imbulmat u imburġat
ma jintużawx neċessarjament dejjem fl-istess kuntest. Pereżempju, jiena ngħid li għandi basket imburġat bl-affarijiet, imma mhux basket imbulmat bl-affarijiet. U lekk allura nistgħu nitkellmu fuq żewġ verbi li għandhom bewwieħed din l-istess tifsira li tkun mimli aktar milli tiflaħ. Il-verb imborġa u l-verb barraġ. Il-verb imborġa ġej mill-isqalli burġu. Burġu li skont trajna d-dizzjonarju tal-isqalli, burġu li tfisser kwantità ta' materjal jew affarijiet li jkunu miġburin fuq xulxin. Bħal pereżempju munzell, eżempju tal-qamħ, jew nkella qatet ta' tiben fuq xulxin, famla ta' kopla, jiġifieri jkunu ġejjin biex ngħidu hekk għal punt ta' famla ta' kopla. Il-verb bil-isqalli huwa imburġari jew abburġari li tfisser propjament tagħmel munzell tal-qamħ, pereżempju wara l-ħsad. Tajjeb? Il-verb barraġ ġejja mill-arbi burġ li tfisser torri u li minna joħroġ il-verb barraġa li tfisser propjament tibni torri jew nkella swar għoljin. Issa, Saracino Glott fil-Miklem jagħmel distinzjoni żgħira bejn it-tifsira ta' imborġa u barraġ. Fil-waqt li tnejn ifissru tagħmel munzell jew tagħmel turrun poġġi l-affarijiet fuq xulxin bħal meta ngħidu borġ ġebel u ifissru wkoll timla ħafna aktar milli joqgħod fil-post meta tfawwar l-oġġett bħal pereżempju ngħidlek imborġa kuċċerina bit-sokkor. Kuċċerina imburġata bit-sokkor jew inkella barraġ il-kejla bil-ġwies imliha ħafna aktar milli tesa'. Tajjeb, però barraġ għandha tifsira oħra li imborġa ma tħodix din it-tifsira. Barraġ għandha tifsira oħra li tfisser tibni ħaġa fuq oħra biex tibni torri jew inkella iddawwar belt biswar. Akkolina min-naħa l-oħra ma jiddistingwix bejn il-verbi barraġ u imborġa, jgħid li imborġa tintuża aktar, tajjeb, imma mbagħad jagħti żewġ tifsiriet oħra li ma ssibhomx fil-Miklem. Dawn iż-żewġ tifsiriet huma waħda minnhom bħalli meta tibni ħajt tas-sejjieħ imma mhux b'ċertu sena, kważi tibnieh bla doċċ mingħajr sena. U t-tifsira l-oħra hija b'referenza għall baħar meta ikollu ħafna mewġ kbir, jisu il-mewġ qed jinbena waħda fuq oħra, allura f'dak il-każ il-baħar jisu qed jidher ikbar mis-soltu. Tajjeb ngħidu wkoll li fil-Malti nsibu ħafna toponomi bil-kelma borġ, ismijiet ta' postijiet, lokalitajiet bil-kelma borġ. Pereżempju għandek borġ in-Nadur, Beżebbuġa, għandek borġ il-Għarib, Għajn Silem, Għawdex, għandek il-plural ukoll tal-Ibraċ, jew nkella tal-Bruċ, Għawdex. Fit-tieni rokna tal-programm ukoll se nitkellmu dwar kelma interessanti marbuta mal-ikel u din hija l-kelma trejjaq. U f'kuntrast din id-darba se niġtu ħarsitna fuq il-ftit u mhux fuq il-ħafna. Jekk il-lingwa għanietna batta espressjonijiet marbutin mal-eċċess fl-ikel, hekk ukoll provdietna biqwiel u idjomi li juru nuqqas ta' ikel jew ftit. M'għandux għaxja ta' lejla ngħidu għal min hu nieqes mill-flus u lanqas għandu biex jgħaddi għall-ikla ta' flaxija. Min-naħa l-oħra, jekk persuna tkun kielet ftit u baqgħet ma xebatx, ngħidu li ma tkunx daritilha maż-żokra. U ġieli smajtu lil min jgħid li baqa' bir-rieħa. Din tintuża għal meta xi ħadd jibqa' b'xejn u ma jakkwistax dak li jrid. Biex norbtu aktar mal-verb rejjaq, insib affaxxinanti fil-lingwa tagħna il-modi differenti ta' kif nistgħu nieklu. Wieħed jista' jinduna li l-verb kiel ma jaqdiniex dejjem jekk irridu nfissru li kiel ftit jew kiel ħafna. Jekk tikol ftit, tisma' lil min juża l-verb teftef. Pereżempju, kiel xi ħaġa llum? Iva, teftift ftit ross. Verb ieħor ħelu li jintuża għal meta tieħu xi ħaġa ħafifa huwa gerrem. Ħafna drabi imma aktar nassoċja meta ngerrem xi gallettina jew pakkett tal-ħelu aktar milli meta niekol ikla sħiħa. Simili ta' teftef hemm ukoll il-verb naqqar. Il-favorita tiegħi però tibqa' espressjoni bil-verb qarben. Kemm qarbinni ngħidu b'dispjaċir għal meta verament ikunu temawna ftit. Imxu issa nisimgħu lil Mark Vella. Ikellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma trejjaq u niskopru aktar minn liema nom ħireġ dan il-verb. Nittama li l-programm tal-lum qed jinżlilkom għasel u li ma ħallejnilkomx toma qarsa.
Trejja hija kelma interessanti għaliex ġejja in-nisel tagħha huwa minn nom li ma tantx nużawh. Huwa riq. Riq li jfisser bżieq. Riq għandha l-erjeqe. U allura trejja tfisser li inti toħloq dik it-tikka tal-bżieq. Riq ukoll nużawha f'espressjoni meta tajt kelmtejn għar-riq. Jiġifieri tajt kelmtejn kemm biex tgħidhom, kemm biex meta titkellem toħloq daqsxejn bżieq, toħloq daqsxejn umdità f'ħalqek bħalli kieku. U allura titrejjaq tfisser li inti kemm tikol xi ħaġa, speċjalment meta jkollok il-ġuħ, ikollok dik ix-xewqa li tikol, kemm tikol xi ħaġa biex tibda taqta' l-aptit. U allura meta taqta' l-aptit tkun qed toħloq dak id-daqsxejn bżieq u hekk tkun qed tibda l-proċess tad-diġestjoni bħalli kieku x'hekk għax tibda tiddiġerixxi jew tibda tiekol meta tdaħħal l-ikel f'ħalqek toħloq il-bżieq u mbagħad id-diġestjoni tibda. Ġifieri hija espressjoni sa ċertu punt bioloġika ħafna li tagħmel sens mal-proċess diġestiv, allura meta titrejja inti tkun qed tieħu xi ħaġa biex tibda l-proċess tas-salivazzjoni tal-bżieq. Ma allura tieħu xi ħaġa biex titrejjaq, biex toħloq il-bżieq f'ħalqek u tibda tiekol u tiddiġerixxi. Interessanti wkoll mill-lat grammatikali il-kelma rejja, ġifieri ngħidu riq li huwa nom ibbażat fuq verb li nsejħulu dajjef li jkollu il-je fin-nofs, il-je jew l-we soltu. Sewwa bħal għandek sar, għandek sewere, riq l-istess, għandek r, je, dak huwa l-erq. U minnu noħorġu l-verbi. Noħorġu il-verb tat-tieni forma, rejjaq, li inti ġifieri iġġiel lil xi ħadd jew xi ħaġa toħloq il-bżieq, u trejjaq meta int iġġiel lilek innifsek. U allura meta ngħidu titrejjaq inti qiegħed tinduċi lilek innifsek iġġiel lilek innifsek toħloq dak it-tikka bżieq dik is-salivazzjoni f'terminu iktar preċiż jew xjentifiku biex inti tibda taqta' l-ġuħ. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija da